Ix-xogħlijiet tat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija huma mifruxa fuq l-art u fuq il-baħar. Interconnect Malta, il-kumpanija tal-Gvern qed tieħu ħsieb dan il-proġett, ħabbret li l-kumpanija Terna Energy Solutions ser tibda xogħol biex tinstalla switchgear fl-istazzjon tal-Eni Malta f'Ragusa. Dan il-pass isegwi t-tlestija tal-pedamenti ta' reattur ta' 220 kV fl-istess stazzjon. Ix-xogħlijiet jeħtieġu li xi cables ta' kontroll tal-ewwel interconnector jiġu mgħoddija mill-ġdid biex jitbedu mid-żona fejn ser jiġi installat dan is-switchgear. Interconnect Malta qalet li bħala prekawzjoni u b'miżura ta' sigurtà, f'koordinazzjoni mal-Eni Malta, l-ewwel interconnector ser jintefa' għal 3 ijiem. Ġie spjegat li dawn ix-xogħlijiet ġew ippjanati u skedati għal perjodu li huwa l-aktar adattat biex jitnaqqas kwalunkwe impatt fuq in-netwerk nazzjonali tal-enerġija. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Eni Malta Ryan Fava qal li fit-3 ijiem li l-ewwel interconnector ser ikun mitfi, il-provvista tal-elettriku f'Malta ser tibqa' stabbli u d-domanda meħtieġa ser tkun indirizzata mill-impjanti lokali f'Delimara li qal għandhom biżżejjed kapaċità u flessibilità biex iservu l-ħtiġijiet tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli ikkonfermat li l-proġett tat-tieni interconnector miexi kif ippjanat. Qalet li fil-qasam tal-enerġija qed jittieħdu diversi inizjattivi li huma infassla biex jissaħħaħ il-qafas tal-enerġija tal-pajjiż, fl-istess waqt li qegħdin isiru aġġornamenti fin-netwerk tad-distribuzzjoni, tkabbir tal-porzjon tal-enerġija li tiġġedded u progress fit-tħaddim ta' sistemi ta' ħażna tal-enerġija fuq skala kbira. Il-Ministru Dalli qalet li dawn l-isforzi flimkien ser isaħħu s-sigurtà tal-enerġija u jippermettu taħlita aktar sostenibbli ta' sorsi rinnovabbli.